Il-Monsinjur Lawrenz Kakija huwa riċerkatur li fost l-oħrajn kiteb dwar vassalli, Dunkarm u l-istorja u l-grammatika tal-Sinna u nata kemm ġih ir-Repubblika kif ukoll ġih l-Akkademja tal-Malti għal-ħidma metikoluża tiegħu. Jekk niġu biex nitkellmu fuq Monsinjur Kakija, Monsinjur Lawrenz Kakija, jew kif jippreferi ħafna drabi u Dun Lawrenz, naħseb li hemm l-ewwel nett żewġ naħat. Ix-xogħol tiegħu bħala qassis u barra milli serva ta' qassis kien ukoll kappillan tal-Gudja u għal żmien arċipriet ta' Ħażebbuġ, Artwelidu. Iktar magħruf imma naturalment bħala studjus tal-Malti. Jiena nammira ħafna lil Monsinjur Kakija għaliex huwa bniedem illi anke fi żmien meta l-Akkademja pereżempju kienet naqset ftit, nixfet ftit mir-riċerka, Dun Lawrenz baqa jistudja, baqa verament ifittex l-għarfien tal-Malti. Studja l-isna semitiċi, daħal għall-Arbi u ħalla diversi kodba. Ktieb fuq l-isna semitiċi, ieħor ħabbew l-ilsim Malti, il-verbi fil-Malti, studju fuq il-forom, grammatika ġdida tal-Malti u l-aħħar xogħol tiegħu kbir sewa sew ftit snin ilu il-leksikon ta' Michel Anton Vassalli. Dawn huma xogħlijiet uħud żgħar uħud kbar. Il-kbar naturalment huma l-grammatika ġdida tal-Malti fejn ġabbar l-esperjenza tiegħu grammatikali wara ħafna studju u ta' il-fema tiegħu iktar aġġornata fl-1994. U il-leksikon ta' Michel Anton Vassalli. Dun Lawrenz ħallilna żewġ xogħlijiet fuq Michel Anton Vassalli. Biċċa xogħol kbira li hija l-istudjużi hija t-traskrizzjoni tal-leksikon ta' Vassalli miġjub anke għal-Malti u min-naħa l-oħra xi ħaġa popolari. Il-ktieb dwar ħajjet Michel Anton Vassalli. Michel Anton Vassalli ħajtu fil-qosor li ħareġ fl-1988. Tajjeb illi infakkar illi Dun Lawrenz il-kitba tiegħu dejjem kienet intiża biex jgħallem lil poplu. Naħseb illi dan jintrabat anke mal-rwol tiegħu ta' arċipriet fl-aħħar mill-aħħar. Dun Lawrenz ma jindirizzax l-istudjużi biss, imma l-ħsieb tiegħu huwa illi n-nies il-kbar Maltin iwassal il-messaġġ tagħhom anke lill-poplu. U allura għandu ħafna xogħlijiet li huma hekk. Barra Michel Anton Vassalli fil-fatt jidħol Dunkarm. U fuq Dunkarm ħarġilna żewġ kodba, Dunkarm il-poeta nazzjonali 1999, u mbagħad madwar 10 snin wara itina Dunkarm il-ħajja tal-poeta nazzjonali. Joġobni Dun Lawrenz għaliex f'ħajtu ħannajda kif inħossa nsibu li hu bniedem bilanċjat ħafna u onest. L-affarijiet jgħidhom bid-dritt. U kien bilanċjat anke meta kif semmejt l-Akkademja kienet fi żmien daqsxejn diffiċli fejn kien hemm inħolqu ċerti kontrasti u kien dak li kien qisu d-dawl illi l-istudjużi l-oħra bdew iħarsu lejh biex joħroġhom minn dak l-inkwiet li kien hemm.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.